Wara li sar magħruf li Igrat hija gidba ċertifikata, mhux biss inqasam il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista iżda anki il-partitarji tal-istess partit. Stħarriġ tal-Malta Today wera li dawk li fl-aħħar elezzjoni ġenerali votaw lil Partit Nazzjonalista huma maqsumin minn nofs meta mitluba jgħidu jekk jaqblux li Simon Busuttil intalab jitlaq mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Kienu 38.7% ta' dawk li votaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali li qalu li jaqblu ma' Adrian Delija li talab li Simon Busuttil jissospendi lilu nnifsu. Iżda mbagħad kien hemm 33.7% li qalu li ma jaqblux. 27.7% ta' dawk li kienu votaw lil Partit Nazzjonalista qalu li ma kinux f'pożizzjoni li jwieġbu din id-domanda. Interessanti li skont l-istess tħarriġ, il-maġġoranza tal-poplu Malti ħaseb li kienet tagħmel sens id-deċiżjoni ta' Delija li jitlob lil Simon Busuttil jissospendi lilu nnifsu. Għalkemm eventwalment Delija kellu jċedi għall-establishment u baqa' fil-grupp parlamentari daqs li kieku qatt ma kien xejn. Fil-fatt, Delija kellu appoġġ fl-amministrattiv biex iwassal id-deċiżjoni tiegħu iżda mhux fl-eżekuttiv u fil-grupp parlamentari. Għalhekk kellu jmur lura minn kelmtu f'dik li skont analisti tal-politika kienet deċiżjoni li komplet iddajfu. Fil-fatt, Delija ħad din id-deċiżjoni bit-tama li ma jinqasamx il-partit u għalkemm fid-der seta' jgħid li kalmaw l-affarijiet ta' kuljum fid-dar ċentrali qed ikollu jħabbat wiċċu ma' kwistjonijiet ġodda.